Konferma uffiċjali l-sena li għaddi inżammu l-miri ta' deficit u ta' d-dejn. Dan ikkonferma u l-uffiċi ta' l-istatistika ta' Malta u l-Unjoni Ewropea. Il-deficit nizel għal 1.5% tal-prodott domestiku gross. Kwantifikat f'miljoni il deficit naqas b-34 u 400.000 euro. Fil-wat li d-dejn nizel għal 63.9% tal-prodott domestiku gross. Dan meta' s-sena ta' qabel kien ta' 67.1%. Dan il-rizultati fisseru ukoll kolli Malta jgħal dar konformi ma' regoli ta' Maastricht, dawk li fl-Unjoni Ewropea jistabilixxu ġdejn u x-deficit jista' jkollu l-pajis. Fil-waqt li laqa dawn il-rizultati il-Ministru tal-Finanzi fakkar kif l-2012 il-deficit kien ta' 3.5% li kien iktar min regoli ta' Maastricht tant li dan kien wassal biex il-Kommissjoni poġġiet lil-Malta taħt proċedura ta' deficit eċċessiv. Il-tarif juri u koll li fl-axħar t-let snin il-deficit nizel bi kważi n-nofs. Fil-fat, fil-wakt li fl-2015 kien il reġistrat deficit ta' 129 miljon euro, fl 2012 dan kien 256 miljon euro. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna għalli rizultati fiskali għas-sena li għaddit juru konsistenza fil-politika fiskali u ekonomika tal-gvern.